L-idea ta' tliet kulleġġi fl-MCAST, dak għall-fondazzjoni, dak tekniku, dak universitarju, kien proċess ta' trasformazzjoni li sara l-ewwel darba matul is-sena 2015-2016 u ġie deskritt bħala proċess pożittiv u li ta' nifs ġdid lill-istitut waqt li ġie rreġistrat aktar progress fost l-istudenti. Fl-aħħar tas-sena li għaddiet kienu 2750 studenti li gradwaw bil-maġġoranza tagħhom diġà jinsabu fid-dinja tax-xogħol. Għas-sena 2015-2016 b'kollox kienu 6780 l-istudenti full-time, b'numru sostanzjali minnhom segwew kors fil-kulleġġ tekniku u dawn jammontaw għal 2873 student. Dawn id-dettalji kienu ppreżentati tlieta wara nofsinhar bħala parti mir-rapport annwali tal-MCAST, rapport pożittiv li qed iħarsa lejn il-kisbiet tal-kulleġġ fosthom li firmar ta' ftehim istituzzjonijiet oħra u investimenti ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-MCAST Stephen Kakija spjega li l-ikbar kisba hi relazzjoni aktar mill-qrib bejn l-esperjenza fuq il-post tax-xogħol mat-tagħlim wara l-bankijiet tal-iskola fejn 550 kumpanija qed tikkollabora mal-MCAST. Żidna l-ammont ta' korsijiet li noffru, żiedu l-istudenti li jitlu l-MCAST, żidna wkoll korsijiet li huma f'dak ngħidu work-based learning fejn l-istudenti jaqdu l-esperjenza fuq id-dinja tax-xogħol mal-istudji tagħhom, partikolarment fl-apprentistat. U fl-apprentistat l-numru ta' studenti li żdiedu kien konsiderevoli dik l-erja. Il-kulleġġ għall-fondazzjoni wkoll lagħab rwol importanti, speċjalment fuq studenti li għal xi raġuni oħra jkunu fallew milli jkomplu javvanzaw waqt l-iskola sekondarja, kif spjega l-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Silvio De Bono. L-tfal li sfortunatament setgħu fallew jew l-sistema fallithom fil-qasam sekondarju mhux biss jingħataw it-tieni ċans imma jingħataw it-tieni ċans b'mod tajjeb ħafna li mbagħad iwassalhom għall-impjieg. Fil-kulleġġ tekniku ħankomplu naħdmu għatih sabiex nassiguraw l-edukazzjoni vokazzjonali tkompli tkun link kbira mal-industrija, naħseb dak huwa sem partikolari għaliex il-kulleġġ tekniku u l-industrija jaħdmu ħafna flimkien, dik hija l-flagship tal-MCAST. Matul dan il-perjodu nataw aktar minn 5 miljun euro fi stipendji bħala sosten finanzjarju.